F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies fis-sinagoga: din il-kidba seħħet illum, intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimlih l-ewwa li kien ħireġ minn fommu u bdew jgħidu: dan mhuwiex bin Ġuseppi? Iżda hu qalilhom: żgur li se tgħidu għalija dan il-proverbju? Tabib, fejjaq lilek innifsek, dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnaw għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom: tassew ngħidilkom, ebda profeta ma jilqgħuh tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Israel fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija, imma għand waħda armla minn Serafta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Elisew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan, fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla, qamu u ħarġuh il-barra mill-belt. Ħaduh fuq xifer tardum tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u riedu jixħtuh minn hemm fuqha l-isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti tikkritikom lill-oħrajn, mod speċjali lil dawk l-aktar qrib tiegħek? L-aktar nies li kritikawna b'mod sever huma ħafna drabi dawk l-aktar familjari magħna. Xi ħadd jiġi minna jew ġirien li magħhom naqsmu ħajjitna. Ġesu ġie affaċċjat ma' prova ibsa meta mar lura fil-belt ta' pajjiżu f'Nażaret. Mhux sempliċement bħala iben il-mastru taxxa, imma issa bħala mgħallem imdawwar bid-dixxipli. Kienet użanza għal Ġesu li jmur is-sinagoga kull nhar ta' Sibt, il-jum qaddis tal-Lut, u meta kien imissu kien jaqra mill-Iskrittura. In-nies ta' beltu semgħu b'attenzjoni kbira f'din l-okkażjoni għax kienu semgħu dwar il-mirakli li kien għamel fi bliet oħra. X'sinjal kien se jagħmel f'beltu stess? Ġesu ħasadhom biċċa nfira li tom meta qallhom li ebda profeta jew għaddej ta' Alla ma hu miġjuh qalb niesu. In-nies ta' Nażaret ħadu għalihom b'dan l-aġir u ma ridux jisimgħu x'kellu x'jgħidilhom. Huma iddisprezzaw it-tagħlim tiegħu għax hu kien bien ħaddiem mastru taxxa, sempliċi ħaddiem talit, u għalhekk iddisprezzawh minħabba il-familja tiegħu. Kemm drabi il-familjarità twassal għal nuqqas ta' rispett żbaljat fl-oħrajn. Ġesu ma seta' jagħmel l-ebda manifestazzjoni tal-qawwa tiegħu fosthom għax qalbhom kienet qiebsa u magħluqa bin-nuqqas ta' twemmin fih. Jekk in-nies flimkien jaslu jobodu u jirrifjutaw li jifmu, allura ma jaraw xejn ħlief il-punt tagħhom u ma jaslux li jħobbu u jaċċettaw lill-oħrajn. U inti, malajr tieħu għalik u toffendi ruħek minħabba l-oħrajn?
Mulej Ġesu, inti ġejt hawn fostna biex tiftħilna għajnejna permezz tal-verità tiegħek. Għamel li jien nirċievi l-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek biex f'ħajti inkun dejjem miftuħa għal kemtek. U għamel li jiena naraf u napprezza id-doni tiegħek fl-oħrajn. Għażiża Marija, Om ħelwa tiegħi, għamel li qalbi tkun bħal tiegħek u bħal tibnek, li ma tħarsu lejn wiċċ ħadd, imma tħobbu u tgħinu lil kulħadd. Amen.